Il-Kummissjoni Ewropea ipproponiet aktar miżuri sabiex teleb il-kriżi tal-enerġija li għaddejja minnha l-Ewropa. Waħda mill-proposti tal-Kummissjoni hija dik ta' limitu massimu għal prezz tal-gass li ġej minn Russja. Il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi limitu fuq id-dħul tal-kumpaniji li pproduċu l-enerġiji bi spejjeż baxxi. Meta ħabbret il-proposti il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-konsumaturi għandhom jibbenefikaw minn sorsi ta' enerġija rinnovabbli u anke jgħinu lil dawk l-aktar li qed ibatu f'din il-kriżi. Dan se jkun ukoll il-każ għal kumpaniji tal-fuel fossili. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li dawn is-sorsi kollha tal-enerġija jridu jgħinu f'din il-kriżi. Il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi wkoll li l-kumpaniji tal-enerġija għandhom jiġu appoġġjati biex ilaħqu ma' din il-kriżi. Miżura oħra li tipproponi l-Unjoni Ewropea hija dik ta' mira obbligatorja għat-tnaqqis tal-użu tal-elettriku fis-sigħat meta l-aktar li tintuża l-enerġija. Miżura tissejjaħ bħala Smart Savings of Electricity. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li l-pajjiżi Ewropej għandhom riserva ta' 82% tal-gass li qabżet il-mira li ffissat il-Kummissjoni. Von der Leyen saħqet li mill-bidu tal-invażjoni Russa fl-Ukrajna sal-lum l-Ewropa kważi inqatet mill-provvista tal-gass li ġejja minn Russja. And now our work of the last month really pays off. Because at the beginning of the war, if you looked at the imported gas, 40% of it was Russian gas since a long time. Today we're down to 9% only. Dawn il-miżuri imħabbra mill-Kummissjoni Ewropea se jiġu diskussi waqt il-laqgħa tal-Ministri tal-Enerġija tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea li se ssir nhar il-ġimgħa li ġej fi Brussell.